Ix-xewqa tal-edewwa ta' Ġesu kienet li jeħilsu minnu. Billi jsalbuh. Is-salib kienet xi ħaġa komuni. Konna narawhom kuljum. Kienu iħalluhom hemm għalina bħala twissija. Ġesu mhux fuq is-salib biżbata. Meta konna fil-ġin tal-Ġetsemani, rajtu jereq l-araq tad-demm. Fil-ġilda fejn hemm il-glandoli tal-araq jgħaddu diversi arterji li allura meta persuna ikollha biża' kbir u ansjetà minħabba tormentazzjoni bħal fil-każ ta' Kristu, dan jista' allura jwassal biex l-araq ikun imħallat bid-demm. Fatt huwa dokumentat ukoll li persuni li kienu allura se jkollhom il-pina tal-mewt qabel l-eżekuzzjoni ukoll erqu araq tad-demm. Ġesu tressaq bħala kriminal quddiem l-awtoritajiet Lut. Ġesu resquh quddiem is-Sinedrin u fost l-oħrajn daw saqsewh jekk huwiex li ben Alla. U malli għalhom iva jisqaj xi da'wa. Il-Lut ma kellhomx is-seta' jsalbu lin-nies. Ir-Rumani biss setgħu. Allura bagħtu lil Ġesu għand Pilatu, il-gvernatur Ruman. Pilatu ma rridx jiġġudikah akkosta kollox. Pilatu ġifier ma rridx jidħol f'kwistjonijiet reliġjużi, irid jitfaħħa f'idej il-Lut. Imma l-Lut għamlu ċara li ma setawx jisalbuh u ma ġifieri lan tagħhom kelli jisalbuh. Pilatu ma sab l-ebda ħtija f'Ġesu. Għax Ġesu ma għamel l-ebda offiża kontra Ruma. Imbagħad ingħata s-swat u minħabba li qal li hu sultan biex jiddieħku bih libsuh kuruna magħmula minn skuk tax-xewk. Pilatu xtaq jeħilsu lil Ġesu. U ma bidix jara xi periklu fih, pjuttost beda jara xi raġel miġnun li xi darba jixtieq isir sultan. Fil-fatt hu prova jeħilsu skont it-tradizzjoni għax dak iż-żmien fil-festa tal-Eid kienu jaqbdu ħabsi u jilleberawh. U Pilatu qallhom biex jagħmlu l-għażla bejn Ġesu jew Barabba. Imma leta in-nies tant kemm kienu għomja li jgħażlu li Ġesu jieħu s-salib u jsalvaw il-Barabba. Is-sentenza nqatet. Ġesu jingħata l-ewda fuq daru. Is-soldati jakkumpanjawh u jimxi qalb il-ġema lejn il-Golgota. Kienet ċena taqsim il-qalb, ta' raħem, sejjer għal-qatla, bniedem innoċenti. Aħna poplu tal-mistħija, ħadna dem innoċenti ta' bniedem tuqajjem. Tista' tgħidli da x'għamel ħażin, ma għamel xejn da bniedem innoċenti, kollu ħabba. Żgur li rajtu lil Ġesu tilha l-Kalvarju. Kien mimli d-demm, kollu grif, isawtuh, nifsu maqtuh, tal-bniedem ġid biss għamel. Għajjem lil-ħija mill-mewt u ħafna nies jistgħu jixtuha din il-ħaġa li għamel Ġesu. Speċjalment jekk tafu mbagħad li s-sitwazzjoni hija jibsa, l-esperjenza li ħad minnha hija jibsa, xorta ħatibża, xorta l-bniedem jibża. Għandek fattur ieħor ukoll, il-fatt li l-persuna qed tibża xorta tagħmilha, jiġifieri nistħajlek istaqsini il-fatt li Ġesu kien qed jibża. Allura kif xorta ssallab? U dan narawhom kuljum, pereżempju aħna nafu persuna li qiegħda l-isptar, taf li ħadd tagħmel operazzjoni u qed tibża tad-dilejl tal-Ġetsemani l-isptar. Kif xorta tagħmilha? Iżda mbagħad il-kontra tal-biża' issib il-kuraġġ.
Mbagħad bdew isammuruh b'imsiemer kbar tal-ħadid. Kull daqqa li bdew ituh bdejt inħussaw f'qalbi. Għal-Rumani dan kollu kien farsa, kummedja sħiħa. Fuq rasu taf x'kitbulu? Ġesu ta' Nazaret Sultan tal-Lut. Il-qassessin il-kbar ngħidu kif inhi maħdux pjaċir biha qegħdin, imma r-Rumani ma kellhomx abtiet ineħħuha u hemm ħallewa. Aħfrilhom, ma jafux x'inhu ma jagħmlu. ħafna nies ma setgħux jifhmu kif raġel li fejja daqshekk nies ma setax jeħles lilu nnifsu. Anka dak li kien imsallab ħdeh beda jistaqsih biex jeħles lilu nnifsu. Il-Ġesu salbuh bejn żewġ ħallelin u wieħed minnhom beda jgħidlu għax ma ssalvax lilek innifsek u miegħek issalva lilna wkoll. U liħor qallu biex jiskot għax ma speċi huma kien ħaqhom tal-li jagħmlu. Imma dak nidem innoċenti ma kienx ħaqqhom dak li kien ħaqhom l-oħrajn. Ġesu qallu u llejla stess int se tkun il-ġenna miegħi. Dak kien ftit ħin qabel ma miet Ġesu. F'ħin minnhom Ġesu qal Eli lama sabaqtani li tfisser Alla tiegħi għaliex tlaqtni. Eli! Lamak sabaqtani. Dak kien parti minn Salm 22, il-qassisien ma jafux bl Aramajk, għax dik kienet lingwa komuni u ħasbuh qiegħed jgħid il-għalija. Fidejk nerħi ruħi, kollox mitmum. Meta persuna tkun imsalba u allura dirajja jkunu mdendlin u l-pis tal-persuna iġebbet id-dirajn l-isfel, il-persuna dbati ħafna biex timbotta in-nifs il-barra. Jakkumula il-carbon dioxide fid-dem, id-dem isir aċidus ħafna u meta jiġi ivvalenat id-dem dan il-mod ikollok dak li jisejjaħ respiratory failure. Il-persuna b'dan il-mod id-dum ma tmut u li kieku lil Ġesu kisrulu saqajh, il-proċess kien idum ħafna sejjat in-nas. Ma stajċ naċċetta. U d-disċipli qatt ma setgħu jaċċettaw għadi li l-Messija tagħna ibgħat il-mewta tas-salib.